mill-aktar nisa fl-Europa tiżviluppa l-kanċer tas-Sider qabel ma tilħaq l-età ta' 80 sena. Madwar 30% tal-każi fl-Ewropa iseħħu f'nisa li għandhom inqas minn 50 sena. Għalhekk li l-Breast Care Support Group Europa Donna Malta ħejja numru ta' attivitajiet biex jumejn qabel mal-Ewropa tiċċelebra il-Breast Health Day anke f'pajjiżna jiġi nfakkar dan il-jum. Aħna bħala 46 countries li qegħdin affiliated ma' Europa Donna, every country li trid tagħmel xi ħaġa differenti. Darba il-dina make healthy choices for your breast. Allura l-ikel, tip ta' ikel li tiekol, ikel tajjeb u mhux feti, exercise. Bejn l-10 ta' filgħodu u 3 ta' wara nofsinhar ittellaw diversi attivitajiet fiżiċi fosthom il-judo, taekwondo, table tennis u aerobic table tennis. U dan bilan li f'pajjiżna aktar persuni jagħmlu eżercizzju fiżiku. Matul il-mixja dawk preżenti kellhom 3 kuluri differenti f'idejhom. Dawn jfissru il-pink huwa l-incidence tal-breast cancer. Il-white nikkommemoraw dawk il-nisa li tilfu ħajjithom għal breast cancer u l-blue l-irġiel għax l-irġiel jista' jkollhom breast cancer ukoll. Mart il-mexxej laburista Michel Muscat tkellmet ma' One News biex anke tfal tagħna bniet jitilgħu f'kultura li jiċċekkjaw lilhom infushom. Jekk forsi li tfal tagħna bniet aħna din ħaġa nderru ilhom fir-rutina tagħhom meta jikbru u jkunu forsi prone taqbadhom dil-marda, għalihom tkun aktar naturali li jiċċekkjaw lilhom infushom. Il-Breast Health Day tiġi ċelebrata uffiċjalment nhar it-Tnejn li ġej.